Din ija kira għawċi studenta tal kolleġġ San Nikola Hadding li li uriet rrit taħħa. Nuru l-importanza tal-ħdura fl-skjell tħana li l-ħdura t-istatin mot mentali u anka mot fizikament. Aħna l skola tħana manni xħafna ħdura l-unika naqra ħdura li kolna ija għaw barra li nistawx naċċessa għahna u l-ħdura li għannem ġew li għamilna id-dinja wahda bħala planters. Ija dan il messag fl-imkien ma sħaba, mezz ta' filmat li waraj kienem manu Pjanijiet Pjani tal-futur ta' skjer ġodda nishtiq li ikonem sieb għal-ħdura. Għal-dan il-ħanġiet imnedija inizjattiva miftuħa għal l kolla madwar il-pajis, fejn se ikonem fondi allokati lokati b-mod speċifiku, sabiex spazji investiti spazji li jitgawdew mill studenti. Bek studenti għalli u-skjel u ma u proġetti innovativi ta' talim, ġewa jew barra l-klassi, li saħu l-involviment tal studenti fis suġġetti li jiġu malma. L-skiel huma ma mitluba jissottomettu proġetti li permezz taħħom spazi fuq ġewa jew barra tal iskola jiġi utilizz specializzat propju għal talim fis suġġetti msemmija. Minem min bat il-proġetti jieġu ġudikati, B'kol proġett mażul jiena ta' finanzjament sa' 6.000 euro biex ikun jista' jitwetta. Bek u għamassub li bdil l-inizjativa se jisiru madwar 80 proġett imxerda mal-iskel u sekundarji madwar il-pajis.